Għalkemm l-istatistiċi fil-qasam ta' turiżmu għas-sena li għaddiet qabżu kull aspettattiva kemm tal-Gvern u kif ukoll tal-Istituzzjoni Internazzjonali ta' Turiżmu, il-Gvern għandu jħares lilien minn numri u joffri viżjoni strateġika għat-turiżmu biex il-prodott li joffri pajjiżna ikun ta' kwalità ogħla. Dan se jkun il-qafas għall-politika nazzjonali tal-Gvern għat-Turiżmu għall-perjodu 2015 sar 2020, qafas li kien diskuss waqt laqgħa ta' konsultazzjoni mal-imsieħba soċjali. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit-Lewis fisser kif sabiex din l-istrateġija tkun implementata jeħtieġ koordinament ma' diversi entitajiet pubbliċi u privati li lin mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Għalhekk rappreżentanti tal-MHRA qed jinkunu inklużi fid-deċiżjonijiet amministrattivi permezz ta' rappreżentant fuq il-bord tal-ITS u permezz ta' proċess konsultattiv fid-deċiżjonijiet li jittieħdu. Dan biex dawn ikunu jirriflettu l-ispirazzjonijiet tal-industrija tat-turiżmu. Zammit-Lewis żied li din ir-reviżjoni fil-politika għat-turiżmu hija possibbli għax m'hemmx ilmenti min-naħa tal-operaturi u hemm relazzjoni tajba bejn il-Gvern u l-operaturi. Fost l-oqsma ewlenin li se jkunu indirizzati fl-istrateġija l-ġdida hemm il-problema tal-istaġġjonalità f'Għawdex u l-promozzjoni ta' din il-gżira bħala destinazzjoni distinta, it-tisħiħ tal-industrija tal-cruise liners, l-Air Malta, it-titjib fis-servizzi offruti mir-ristoranti u l-konservazzjoni tal-bajjiet. Il-politika nazzjonali se tkun iffinalizzata sa Marzu li ġej.